se tkompli tissaħħaħ il-konnettività bejn Malta u Għawdex hekk kif beda l-proċess biex il-Gżira Awċija ikollha ajruport reġjonali. Ħabbar dan il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri fil-Parlament din il-ġimgħa fejn spjega kif ser jiġu modernizzati l-faċilitajiet tal-heliport fix-Xewkija u fl-istess ħin titjieb l-aċċessibilità għar-residenti Għawċin. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-Ministru Camilleri spjega kif mistennija jsiru interventi sostenibbli fuq iż-żona tal-heliport. Bdejna propju bil-proċess inizjali sabiex fl-aħħar mill-aħħar nkunu qegħdin naslu għall-iskop tagħna li Għawdex ikollu l-ajruport reġjonali tiegħu li ikun qed iżid imbagħad mal-aċċessibilità ta' din il-gżira. Bdejna bis-surveying tas-sit in kwistjoni, tajna l-commitments tagħna wkoll li ma naħdux art agrikolo addizzjonali iżda nibqgħu fil-konfini eżistenti. Il-Ministru żied jispjega li dan il-proġett se jħares ukoll lejn diversi aspetti relatati ma' servizzi tal-avjazzjoni. Fost dawn hemm ajruplani żgħar li 50 minuti jagħmlu vjaġġ bejn Malta u Għawdex u spjega x'inhu l-pass li jmiss. Ser nillonċjaw anzi il-public consultation through il-GRDA, il-Gozo Regional Development Authority, sabiex nirċievu mbagħad ukoll il-feedback mingħand il-pubbliku, mingħand l-NGOs, mingħand dawk kollha fl-aħħar mill-aħħar li jridu jsemmew leħinhom, u mbagħad tittieħed id-deċiżjoni kif għandna nimxu l qudiem. Apparti l-konnettività bl-ajru, l-Ministru qal li dan il-proġett se jiftaħ ukoll lil Għawdex għal numru ta' opportunitajiet u investimenti bħalma huma skejjel tat-tagħlim tas-sewqan ta' ajruplani żgħar u li testjar ta' drones industrijali. Semma wkoll kif dan il-proġett jikkumplimenta investimenti oħrajn li saru sabiex tiżdied il-konnettività bħal fast ferry, ir-raba vapur tal-Gozo Channel u t-tieni fiber optic cable. Laqda studenteska Awċija l-GUG laqgħet b'mod pożittiv din il-proposta u qalet kif dan il-proġett mistenni jkompli jkun ta' benefiċċju għal bosta Awċin li ta' kuljum jaqsmu għal skopijiet ta' xogħol, edukazzjoni u anke saħħa.